Wara li fl-aħħar jiem Ġajana Kirkop, studenta ta' 11-il sena mill-iskola primarja tar-Rabat, bħala parti mill-Kulleġġ San Nikola, ġiet iddikjarata r-rebbieħa tal-Premju Papa Ġwanni 23 għatjubija għal din is-sena. Dan l-istazzjon tkellem magħha u anke mal-ħabiba tagħha li jitejn Katalea Borċ li tgħix bil-kundizzjoni tal-microcephaly. Kirkop qalet li tinsab verament ferħana li ġiet rikonoxxuta minħabba l-fatt primarju li ilha tgħin il-ħabiba tagħha għal snin sħaħ biex anke din tkun integrata fil-komunità minkejja kull differenza. Edha ħosni gburija, ferħana u eċitata tal-li rbaħt dan il-premju sabiħ. Għax l-nejna minn meta konna żgħar u biex tkun palna. Sa dan it-tant Katalea li tiġi mejjuna minn Kirkop qalet li tinsab ferħana ħafna wkoll, mhux biss għax fl-istudenta l-oħra sabet ħabiba ta' veru, imma anki għat-titlu li kisbet Ġajana. Happy. U għalfej ma tħossok happy? Ħoġe ġawa. Waqt li konna qed nitkellmu ma' żewġ tieħbieb huma qalulna li waħda mill-aktar memorji li se jibqgħu jiftakru kienet reċċa li jagħmlu flimkien. Hawn Borċ qaltilna kif tħossha grata lejn Ġajana li kienet biswita. Kif għennitek fuq il-palk, ġifieri pereżempju qaltlek meta għandek titla, kienet dejjem ħdejk naħseb u xek. Ejwa. U kif ħassejtek inti li għandek il-xagħat ħdejk? Happy. Fit-tmiem din l-intervista, Katalea waslet messaġġ ta' gratitudni għal ħabiba tagħha. Grazzi. U tixtieq illi fi żmien illi ġej tibqgħu ħbieb tkomplu tagħmlu forsi memorji bħal dik illi semmejt tal-play. Ejwa.